Fraħal ġdid ġie miftuħ ġnien kbir li se jkun iddedikat għal persuni li tilfu ħajjithom bil-COVID-19. Fl-inawgurazzjoni ta' dan il-ġnien, id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, għal kif sa issa ġan żeret 500 siġra u pjanta u hemm sistema apposta għat-tisqija tal-ilma. Hawnhekk anke fil-preżenza tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci, Chris Fearn taħarsa lejn kif pajjiżna amministra b'suċċess il-pandemija f'dawn l-aħħar sentejn. Ħaġa li wkoll ġiet innutata mill-awtoritajiet barranin, inkluż l-Għaqda Dinjija għas-Saħħa u l-Unjoni Ewropea. Id-Deputat Prim Ministru għal kif is-sitwazzjoni tal-pandemija bħalissa tinsab taħt kontroll u dan jiġduh in-numri baxxi li qed ikun hemm ta' persuni pożittivi li jeħtieġu il-kura fl-isptarijiet. Hawnhekk huwa qal li bħal pajjiżi oħra Malta f'dawn il-jiem irreġistrat żieda fil-każijiet fosthom kawża tat-temp kiesaħ u spjega kif kollox jindika li n-numru fil-ġimgħat li ġejjin mistennija jistabbilizzaw. Il-Ministru għas-Saħħa anke meta kien qed isemmi rilaxx ta' restrizzjonijiet li se naraw mix-xahar id-dieħel għal kif l-10 ta' April spettaturi f'attivitajiet sportivi m'hemmx għalfejn joqogħdu bil-fors bil-qiegħda u lanqas hemm għalfejn jippreżentaw ċertifikat tal-vaċċin. Chris Fearn ħabbar ukoll li bħalissa hemm diskussjonijiet ma' pajjiżi Ewropej sabiex mill-ġimgħat li ġejjin it-turisti li mhumiex imlaqma u jkunu deħlin f'pajjiżna jippreżentaw biss test negattiv għal COVID flok iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Intant waqt li kienet wieġeb lill-ġurnalisti, il-Ministru għas-Saħħa qal li sa issa kollox qed juri li wara il-vaganzi tal-Għid mhux se jibqa' l-obbligu tal-ilbies tal-maskra fil-klassijiet.